Is-Sibt fl-10:30 ta' filgħodu l-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista se jkun qiegħed fost Lawċin jiltaqa' magħhom fit-Tok fir-Rabat bħala parti mill-ewwel attivitajiet tiegħu bħala Prim Ministru u mexxej Laburista. Il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef sostna li dawn l-attivitajiet huma miftuħa għal kulħadd sabiex jingħaqdu wara l-Partit Laburista u jagħtu merħba lil Prim Ministru ġdid ta' Malta Robert Abela. Nħeġġeġ Lawċin kollha sabiex ikunu hemmhekk sabiex jagħtu merħba sabiħa lill-Prim Ministru ġdid ta' Malta u fl-10:30 ukoll imbagħad il-ħadd attività kbira ħafna fejn qed insejħu l-kulħadd. Il-ħadd Robert Abela se jindirizza l-ewwel attività politika tiegħu bħala Prim Ministru mexxej Laburista fix-Xatt ta' Bormla. Hemmhekk il-Prim Ministru jkun qed jagħmel l-ewwel diskors politiku tiegħu minn meta proprju ħal-ġurament ta' Prim Ministru u nħeġġeġ il-Maltin u Lawċin kollha sabiex jingħaqdu magħna f'din iċ-ċelebrazzjoni ħanejdu hekk ta' dan il-bidu ta' vjaġġ ġdid għall-pajjiż u għall-Partit Laburista. Intant il-ġimgħa wara nofsinhar il-Prim Ministru żar lil ħaddiema tal-istazzjonijiet One li kienu qegħdin jiċċelebraw l-aħħar riżultati tal-istħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir li wara li għall-ewwel darba telespettaturi ta' One jagħmlu aktar ħin isegwu dan l-istazzjon minn kull stazzjon ieħor f'pajjiżna. Fid-diskors tiegħu wara tħar lil ħaddiema kollha fil-waqt li sostna l-importanza tal-istazzjonijiet politiċi u qal li kull stazzjon għandu rwol importanti. Il-Prim Ministru tenna l-impenn tiegħu li jibqa' f'kuntatt mal-ħaddiema tal-istazzjon u qal li huwa jinsab gburi b'kull ħaddiem. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman ta' One Jason Mikallef laqa l-aħħar riżultati tal-istħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir u qal li dan l-istazzjon qiegħed hawn biex jibqa'. Qal li dawn l-istazzjonijiet dejjem ta' servizz lil Partit Laburista kemm fil-Bnazzi u kemm fil-Maltemp u sostna li l-akbar sfida tibqa' li nibqgħu immexxu b'dawn is-suċċessi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.